Caritas Malta li tifforma parti mill-Kurja tal-Arċisqof qed taħdem qatih biex ifittex jitlesta ċentru bl-isem tal-Ibwar li se jkun qed iservi bħala ċentru terapeutiku ta' riabilitazzjoni għall-adolescenti li jkunu taħt il-vizzju ta' sustanzi. Matul il-preżentazzjoni, id-direttur ta' Caritas Malta, Anthony Gatt, spjega li l-organizzazzjoni ħasset il-ħtieġa li jinbena dan il-post la darba sissa jeżistu biss ċentri għall-adulti iżda mhux għall-adolescenti. Spjega li s-sena li għaddiet Caritas Malta ntalbettejn lil madwar 40 adolescent konxja mill-fatt li hemm oħrajn li s'issa għadhom ma tkellmux fil-pubbliku dwar il-vizzju tagħhom. Min-naħa tiegħu, il-koordinatur kliniku tal-proġett Daniel Merċieqa spjega ma' Net News li l-għan ta' Caritas Malta u li dan iċ-ċentru jservi ta' Learning Hub u jkun bib miftuħ għaż-żgħażagħ. Għal ħafna snin ma kienx post fejn offru trattament għal żgħażagħ li jkollhom użu problematiku ta' sustanzi. Dan il-proġett se jkun qed jilqa' indirizza dan il-bżonn. Ħajkunu 3 servizzi, servizz ta' edukazzjoni, servizz residenzjali, kif ukoll servizzi psikosoċjali għaż-żgħażagħ u speċjalment għall familji ta' dawn iż-żgħażagħ. Sa dan it-tant Anthony Gatt kompla jispjega li Caritas Malta dejjem rat li żgħażagħ ikollhom l-opportunità jaħdmu f'settur li jtihom sodisfazzjoni u għalhekk li ċentru bħal tal-Ibwar se jkun qed jara li jinkludi programmi magħmulin apposta tal-ħtiġijiet tagħhom. Iċ-ċentru se jkun qed jilqa' fih danu 14 il-żagħżugħ u żagħżugħa bil-possibilità li dan l-ammont jitla' sa 20 f'każ ta' persuni li jiġu għall-programm matul il-jum. Ix-xogħol fuq dan iċ-ċentru ġdid għaddej ġmielu għalkemm fadal xogħlijiet ta' kostruzzjoni xi jsiru. Madankollu, it-tmexxija tal-Caritas iffirmat Memorandum of Understanding ma' uffiċjali mill-Ministeru tal-Edukazzjoni u dak tal-Familja u Solidarjetà Soċjali li qed jgħinu biex dan il-proġett jista' jsir possibbli.